Kemm il-darba nisimgħu kif missirijiet jgħaddu b'suċċess il-mestier tagħhom lil uljedhom. Dan isir anke sabiex iżommu tradizzjoni għaddejja fih dan il-familja filwaqt li b'dedikazzjoni jibqgħu joffru s-servizz tagħhom fix-xogħol konċernat. Hekk se jiġri fl-Aqda Karmelitana Banda Queen Victoria taż-Żurrieq, hekk kif wara 30 sena ta' servizz bħala surmast u direttur tal-istess banda, is-surmast direttur Alfred Farrugia se jkun qed jgħaddi b'mod uffiċjali il-bakketta tiegħu lil-Ibnu Mawro. Dan se jsir waqt programm mużikali li se jsir nhar il-ħamis u li se jimmarka tmiem il-karriera mżewqa tas-surmast Farrugia. Iltqajna mas-surmast Farrugia u ma' ibnu sabiex nieħdulhom minn moħħhom dwar dan il-pass importanti kemm għalihom infushom u anke l-laqda mużikali nfisha. Is-surmast Alfred Farrugia taħarsa lura lejn il-karriera tiegħu. Daw 30 sena, mhix sena qed titkellem, allura kellek ħafna żviluppi ġodda, interessanti, kellna momenti ta' dwejja, kif ukoll kellna momenti ta' ferħ bħal meta kellna il-xiri tal-Gazin aħna fl-1993. Huwa qalilna wkoll x'ra jinbidel fil-banet tul is-snin u x'għandu jsir sabiex il-banda f'pajjiżna tibqa' attrajenti speċjalment taż-żgħażagħ. Jekk inti ma tkunx attrajenti, jiddispjaċini ngħid jitilfu ħafna liż-żgħażagħ milli jkomplu fil-karriera mużikali ġol banet. Tgħidli għaliex, il-banet m'għandhomx jibqgħu idoqqu repertorju l-antik biss, però rrid niġbed l-attenzjoni wkoll li s-samba tal-lura m'għandniex għalfejn nittraskuraw l-arkivji tagħna għax l-arkivji tagħna hemm ħafna mużika li tirrakkonta l-istorja, speċjalment mużika Maltija. Huwa qal li tmiem tal-karriera tiegħu bħala surmast f'din l-aqda mużikali mhux xi ħaġa faċli. Li nħoss huwa li mhix ħaġa faċli għax li trabbejt ġo soċjetà bħal metlek mill-1973, allura ili 49 sena dejjem attiv fil-banda. 30 sena minnhom kienu bħala surmast. Intant sibna l-ħin ukoll sabiex nitkellmu mas-surmast Mawro Farrugia li se jkun qed jieħu b'mod uffiċjali l-inkarigu ta' surmast u direttur ta' din l-aqda mużikali sabiex ikompli fuq ix-xogħol li ħalla warajh missieru. Naturalment dan huwa privileġġ u ġvera li nista' nirċievi l-pakketta mingħand missieri stess mhix xi ħaġa li tiġri b'mod normali, normalment is-suċċessjoni ssir għalant individwi differenti, però il-Kumitat oġbu jafdali l-kariga ta' surmast direttur tal-Banda Queen Victoria. Min-naħa tiegħi naturalment wieħed jibda jaħseb li mhuwiex żarbun faċli li trid timla. Farrugia spjega wkoll kif il-programm mużikali mħejji huwa wieħed innovattiv u ġdid tal-pajjiżna għax għall-kuntrarju tal-format tradizzjonali ta' dan it-tip ta' programmi, il-banda se tkun qed tikkumpanja servizz estensiv li jiddokumenta l-karriera tas-surmast xxenti Alfred Farrugia u li se jsawwar l-istruttura u l-andament tal-programm mużikali nnifsu. Dan il-programm se jsir il-ħamis 14 ta' Lulju f'Misraħ ir-Repubblika fiż-Żurrieq wara marċ li jibda minn Triq l-Imqabba.